il-ħaxix, il-ħass, it-tadam, il-ħjar, il-karrotti, il-brunġiel, il-pastard, il-basal, it-tewm, il-karfus, it-tursin, il-ful, il-fażola, il-kaboċċa, il-patata, il-piżelli, l-ispinaċi, il-qarabali, il-qara ħamra, il-ġidra, il-pitravi, il-brokkli, il-faqqieħ, il-qamħirrun, il-qaqoċċ, il-bżari sofor, ħodor u ħomor. Dan Tony. Tony huwa bidwi. Tony għandu għalqa kbira. Fl-għalqa ikabbar ħafna ħaxix. Tony jieħu l-ħaxix il-pitkalija. In-nies imorru l-pitkalija u jixtru l-ħaxix minn għand Tony. Din Kim. Kim tħobb tiekol il-ħaxix. Kull ġimgħa Kim tmur il-pitkalija. Kim tixtri l-ħaxix minn għand Tony il-bidwi. Kim tiekol ħaxix kuljum. Kim qatt ma tiekol jew issajjar ħaxix qabel taħslu bl-ilma. It-tnejn Kim tiekol insalata bil-ħass, ħjar, pitravi, karrotti, tadam u bżari. It-tlieta Kim tiekol soppa tal-qara ħamra. L-erba' Kim tiekol għaqoċċ mimli bit-tewm u t-tursin. Il-ħamis Kim tiekol għaġin bil-brunġiel, faqqieħ u tadam. Il-ġimgħa Kim tiekol biċċa ħobż bit-tadam frisk u xi biċċa ġidra. Is-sibt Kim tiekol brodu tat-tiġiġ bil-qarabali, karrotti, patata u karfus. Il-ħadd Kim tiekol laħam, patata l-forn bil-basal, tewm, piżelli u karrotti. Kim tiekol ħafna ħaxix. Kim tiekol ikel frisk u bnin. Il-ħaxix tajjeb għas-saħħa. Kemm hu tajjeb il-ħaxix? Saħħa u grazzi.